Il-Pawla Hub għadu bil-bibin magħluqin wara numru ta' snin, bl-uniku servizzi li qed joffri ikun dak ta' MRI fil-Car Park. Il-mobile units tal-MRI li skont il-Ministru Ġotjenna Bela u għaturija tal-commitment tiegħu għal Pawla Hub huma units temporanji u li jinsabu fil-parkeġġ tas Southern Hub u dan huwa ċertifikat tal-falliment ta' dan il-Gvern. Dan kien spjegat waqt konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Nazzjonalista indirizzata mix-Shadow Ministers Adrian Delija u Ian Vassallo. Adrian Delija jispjega li dan huwa ċertifikat tal-falliment fis-settur tas-saħħa. Huwa elenka l-weddit kollha li saru brabta mas-settur tas-saħħa fosthom l-Isptar Ġenerali Fawdex, l-investiment f'St. Luke's u r-refurbishment ta' Kering Grek fost ħafna oħrajn. Id-Deputat Nazzjonalista qal ukoll illi mhux talli s-Southern Hub għadu magħluq talli issa Ġotjenna Bela konferma illi mhux se jkun qed jagħmel in-Northern Hub. Kien fid-dawl ta' dan kollu li Adrian Delija spjega li Partit Nazzjonalista fil-Gvern se jkun qed jiżra l-konfort u n-normalità fis-settur tas-saħħa. Partit Nazzjonalista jrid jagħti sens ċar ta' direzzjoni, komfort lill-poplu tagħna illi nistgħu nirrotornaw lura għan-normalità. In-normalità ta' Sptar Ġenerali li qed jaħdem fl-aqwa kapjenza tiegħu. Ta' ċentri ta' kura ta' sptarijiet żgħar, jekk irridu nsejħulhom hekk, ta' kura primarja li qed tingħata fir-reġjun, fis-settur, fil-lokalitajiet u l-imkejjen ta' fejn nistgħu inqasmu fin-nord, fiċ-ċentru u fis-sawt ta' pajjiżna ħalli jgħin f'dak li huma s-servizzi tas-saħħa. Garanzija illi dak illi kellu snin ilu ikun hemm Fawdex sptar ġdid jingħata, jiġi delivered u jibdew jiqdew in-nies. Min-naħa tiegħu ix-Shadow Minister Ian Vassallo spjega illi s-saħħa għal dan il-Gvern mhix importanti u dan il-ħabb huwa xhieda ta' dan. Dan għaliex dan is-Southern Hub kellu jiftaħ lura fl-2021 imbagħad fl-2022 kien Chris Fern illi qal li se jiftaħ fis-sajf tal-2023 u issa fl-2024 Ġotjenna Bela qed jgħid illi se jiftaħ fl-2025 għax għadu qed isir it-testjar. U spjega wkoll illi l-fatt li għadu ma nfetaħx dan il-ħabb, il-fatt li l-MRI tinsab f'tinda fil-Car Park juri nuqqas ta' viżjoni mill-Gvern. U kien hawn li elenka l-problemi serji li qed iġib miegħu il-pis li għandu fuq u l-Isptar Mater Dei propju għaliex il-ħabs imwelda sabiex itaffu dan il-pis mhux ħajsiru jew għadhom magħluqin. Ħafna nies jew qegħdin jaqtaw qalbhom milli jmorru għaliex jafu li ħajsibu l-waiting li solura qed idumu ma jmorru għall-għajnuna. Jew addirittura aktar tweġġak li inti meta qed isiru l-appuntamenti tant kemm qed indumu u anke qed ifisser dewmien biex anke n-nies jaslu biex kollhom dijanjosi li jew qed ikun tard wisq allura mhux qed jieħdu kura għaliex qed ikun jgħidulhom issa m'hemmx tama. It-tama kemm hija importanti fis-settur tas-saħħa. Jew inkella qed nispiċċaw intuhom aktar mediċini, aktar operazzjonijiet kbar, qegħdin nagħmluhom aktar ħajthom diffiċli għaliex damu biex intabħu x'għandhom. Il-kellima tal-Partit Nazzjonalista impenjaw ruhom il-Gvern ġdid Nazzjonalista jinvesti bisħieħ fis-settur tas-saħħa.